Brillanti Dance, kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Konferma oħra li l-Partit Nazzjonalista m'għandux proposti jew idejat ġodda għal qasam tal-akkomodazzjoni affordabbli. Ikkonferma dan id-Deputat Nazzjonalista u kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Akkomodazzjoni Soċjali Ivan Bartolo waqt il-programm Ekstra fuq l-Istazzjon Nazzjonali. Matul dan il-programm, il-ġurnalista esperjenza Xavier Balzan staqsal lil Ivan Bartolo dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista f'dan il-qasam għall-preżent u għall-futur. Bid-Deputat Nazzjonalista ma jkunx jaf kif se jwieġeb u spiċċa jmur lura għall-passat u jitkellem fuq miżuri ta' żmien Gonzi PN. Kif tistinti bħala membru tal-Oppożizzjoni? Jew kieku kont fil-Gvern, kieku kont flok il-Ministru Galdes. Se tagħmel kieku inti? Sitwazzjoni fejn m'hemmx kriżi ekonomika, m'hemmx xi straġi fil-pajjiż, m'hemmx xi kif tista' tikkontrolla l-prezzijiet? Inti kieku x'tagħmel biex tikkontrolla l-prezzijiet, biex inti tbaxxi l-prezzijiet? Waħda mill-istrateġija li kellu Gvern Nazzjonalista sewwa mill-2009 sal-2012 il-Ministru ta' iż-żmien li kien Chris Said. Hawn l-iktar minn darba, Xavier Balzan appella lid-Deputat Ivan Bartolo biex ma jaħrabx mill-mistoqsija u jwieġeb id-domanda li kien għamillu dwar x'inhuma l-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Jiena nerġa' daqqa, m'għandix problema antik iktar ħin. Jiena l-mistoqsija tiegħi kienet sempliċi ħafna. Jien staqsejtek. Kieku inti kont minn flok il-Ministru Galdes, inti x'tagħmel biex traħħas il-pozzi. Inti semmejt il-Home Ownership Schemes. Sejra sa fejna fien Home Ownership kien daħħalhom il-Perit Mintoff. Għamil li pjaċir. U ngħid l-istess il-Ministru ta' qabli m'għandix problema. Irrispondi l-mistoqsija. Mhux ittur li mal-lowża. U b'kull rispett, Super 1-2 ejdan xi ħadd ieħor mhux lili. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Rodri Galdes spjega l-ħemel ta' miżuri li l-Gvern introduċa biex kulħadd ikollu saqa' fuq rasu. Fost dawn semma lotja ta' 1,000 euro fis-sena l-10 snin għal dawk il-first time buyers li xtraw proprjetà is-sena li għaddiet. Is-sena li għaddiet kien hemm madwar 3,000 familja li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom. Din is-sena l-Gvern għadu kemm nieda wkoll skema fejn qed nagħtuhom 1,000 euro fis-sena minn issa għal dal-10 snin li ġejjin bħala sosten bħala għajnuna biex tifrankalhom madwar pagament jew nkella tnejn jew nkella parti sostanzjali mix-xiri tal-amara tad-dar bħala kumpens bħala għajnuna biex ikun jista' jerfa' dak il-piż. Il-Ministru Galdes spjega li din lotja tidħol perfettament f'dik li hija l-kullana ta' servizzi għajnuniet u skemi li l-Gvern Laburista ġab fis-seħħ tul dawn l-aħħar snin fis-settur tal-akkomodazzjoni. Din hija ħidma li se tissokta fix-xhur u snin li ġejjin.